Il-qorti kkonfermat il-ħelsien mill-arrest lil Jason Galea u George Galea, iż-żewġ irġiel akkużati bil-qtil ta' Mario Camilleri magħruf bħala l-imnieħru u ibnu Mario Camilleri Jr. Dan ifisser li l-qorti ċaħdet l-appell tal-Avukat Ġenerali biex Jason u George Galea ma jingħatawx il-libertà proviżorja. Fl-4 ta' Lulju huma ngħataw il-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 30,000 euro u depożitu ta' 30,000 euro oħra kull wieħed. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Maġistrat Tonja Mikallef sostna li minkejja l-gravità tal-każ, il-proċeduri fil-konfront tal-akkużati ilhom għaddejjin il fuq minn sena, f'liema perjodu instemaw bosta xhieda. Kien għalhekk li l-Maġistrat laqa talba tal-Avukati Difensuri u ordna li Jason Galea u George Galea jingħataw il-libertà proviżorja b'diversi kundizzjonijiet. Madankollu l-Avukat Ġenerali ma qabilx ma' din id-deċiżjoni minħabba l-gravità tal-każ u l-konsegwenzi marbuta miegħu, fosthom il-possibilità li l-akkużati jaħarbu. Il-Pulizija wkoll ma qablux mad-deċiżjoni tal-qorti u għalhekk talbu lill-Avukat Ġenerali biex jappella. Intant l-Avukat Difensur Joe Giglio wkoll appella mid-deċiżjoni oriġinali, din id-darba minħabba l-ammont eżaġerat li fi kliemu qed jintalab bħala garanzija personali. L-Avukat Difensur elenka l-prinċipju tal-ġustizzja li kull persuna huwa innoċenti sakemm misjubħati irrilevanti mill-gravità tal-akkużi. Għalhekk Giglio oġġezzjona għall-appell tal-Avukat Ġenerali. Però minkejja li l-ħelsien mill-arrest ġie kkonfermat jidher li Jason u George Galea għadhom miżmuma taħt arrest peress li ma sodisfawx il-kundizzjonijiet meħtieġa.